L-anzjani jixra ilhom jgħixu b'dinjità u għalhekk gvern ġdid nazzjonalista jappoġġja bisħieħ id-djar tal-anzjani sabiex ikomplu jiffunzjonaw bl-aħjar mod possibbli. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista meta żar Villa San Lawrenz li hija dar tal-anzjani f'Għawdex. Din id-dar toffri servizzi ta' long stay u respite u tospita fih dana madwar 70 anzjani. Villa San Lawrenz ilha l-inbniet mill-1996 u 5 snin ilu bdiet titmexxa mill-Kurja. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa mid-diriġenti ta' din id-dar li dawruh mas-swali fejn iltaqa' mal-ħaddiema, il-carers u l-anzjani infushom. F'kummenti lil Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq dwar il-viżjoni li għandu għall-anzjani sabiex ikunu jistgħu jgħixu l-aħħar żmien ta' ħajjithom bl-aktar mod seren possibbli. Djar bħal dawn ovvjament kemm minn aspett finanzjarju u anke minn aspett ta' loġistika u human resources ikollu bżonn diversi resources sabiex ovvjament ikompli jiffunzjona u jagħti servizz il-poplu Malti u Għawxi għalhekk diżjara tkun propju il-punt tagħha huwa li nitalmu mill-isfidi li jkollhom dat tibda djar u kif nistgħu ġara darba nkunu fil-gvern nagħtuhom is-sapport kollu neċessarju biex ikomplu jiffunzjonaw. L-anzjani awguraw lil Alex Borg kull suċċess l-elezzjoni li se ssir fit-30 ta' Mejju filwaqt li faħruha l-mod ta' kif permezz tal-proposti li qed ifassal qed jagħti priorità liċ-ċittadin b'mod partikolari il-benesseri u s-saħħa tal-anzjani. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg kien akkumpanjat minn Sara u mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għal Għawdex Frank Anthony Tabone, Beppe Gallia, Norma Camilleri u l-Kunsillier Jeremy John Healy.